Insellem l-semmija kollha ta' Radju Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Se nirrinxandru mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex il-Quddisa tal-lum it-tnejn. Nofru din il-Quddisa għall-benefatturi ħajjielu mejtin ta' dan is-santwarju, għall-bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal-morda, għas-semmija kollha ta' Radju Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Ġerard Buħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-irwieħ ta' James, Marija u Charmaine Ħerni. Ħuti jeżjes, għalkemm minn djarkom ejjew inħossuna il-koll familja waħda. Il-koll membri ta' dan il-ġisem ħaj ta' Kristu, il-ġisem mistiku. Jew inħossuna hekk ninġabru, anzi nħeġġiġkom iġbru lill-uliedkom magħkom iżjed ġenituri, ejjew bħala familja tagħmlu mid-dar tagħkom knisja ħajja. Ħajitla lejn is-sema il-vuċi ta' talb, il-karba tagħna mill-djar tagħna, mill-familji tagħna, mill-isptarijiet tagħna. U jew għalhekk nitolbu fuqna il-barka u l-ħniena ta' Alla. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna jew nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa, u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa, mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek, bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla, u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem sidu u dan kien iġibu ħafna għax bih il-mulej kien ta' rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għad lis-soldat qalbini kien lebrus. Ħarġu l-Aramin b'ġgaldiet tagħhom u mill-pajjiżi ta' Iżrael ġiebu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' mart Naaman. Darba qalet lil sitta, mhux li kien sidi imur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija, għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil sidu u qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan Aram qallu, aqbad u mur. Issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar, u ħamija 10 talenti tal-fidda, 6,000 xkiel tad-debb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tgħid hekk. Kif tasallek din littra, ara,
jiena nkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex tnaħħilu il-lebbra li għandu. Malli qara l-ittra is-sultan ta' Iżrael ċarrat il-biesu u qal: mela jien xi Alla nagħti il-mewt u nagħti il-ħajja biex dan bat li bniedem ħannaħħilu l-lebbra minn fuqu. Mela kunu għafu waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew il-bniedem ta' Alla sema li s-sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bat jgħidlu: dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek? Jiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U mar Naaman biżwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bieb tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew batlu messaġġier jgħidlu: mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara qal: jiena qed bejni u bejn ruħi li jew kien se jaqbad u joħroġ, jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu, jxejjer idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebbra. Jaqgħu Abana u Farfa ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael. Ma nistax ninħasel fihom u nindaf, u dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu ikellmuh u qalulu: missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha? Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodu 7 darbiet bħalma qallu Eliżew il-bniedem ta' Alla u ġismu reġa' sarlu qisu ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u indaf mill-lebbra tiegħu. U reġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull ma kellu miegħu daħal waqaf qudiemu u qallu: ara, issa naf, iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Jew nwieġbu flimkien bil-kelmiet tas-Salm 41: ruħi għaċċana għal Alla, ruħi għaċċana għal Alla. Bħalma żiela tixxenna għan nixxijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċalla, ruħi għaċċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek, sal-arejjex tiegħek. Ruħi għaċċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi, u irodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Ruħi għaċċana għal Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għaxant il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemgħa: tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija
meta s-sema baqa 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madana kollu għand ħadd minnhom ma jindbagħat Elija imma għand waħda armla minn Serefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer tardun tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixtħuh minn hemm fuqha l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Ħsieb ċkejken fuq il-qari li l-mulej illum waslilna. Kważi kważi qiegħed jitkellem għal żmien li qegħdin fih aħna. Rajna kif iseħħ il-fejqan mill-lebra ta' Naaman. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn dan il-virus qiegħed jolqot ħafna persuni. U id-dun dan, aħna wkoll nistgħu nkunu nies li nimtlew b'ċertu rabja, nissaħnu. Interessanti kif Naaman meta Eliżew jitolbu biex imur jinħasel, l-awtur tal-ktieb ta' Slaten jgħidilna u Naaman saħan u telaq. U għal darb'oħra dar u telaq b'saħħna. L-istess jagħmlu dawk il-persuni li kienu qegħdin fis-sinagoga u jisimgħu lil Ġesu jitkellem li Ġesu innifsu jagħmel riferenza għal dan li smajna fl-ewwel qari għal Naaman tas-Sirja. U jgħidilna meta semgħu dan kulħadd imtela bil-korla. Il-korla eżjes. Min jinkorla? Min jaħseb li huwa kbir. Min jaħseb li m'għandux bżonn ħadd ieħor. Min jaħseb li m'għandux bżonn ta' Alla. Infatti Naaman meta jinkolla jgħid u x'qed jaħseb dan għax ma ġiex u berikni u fejja il-ġrieħi tiegħi mela jiġi jgħidli biex immur ninħasel. Kien kmandant. Kien jaħseb li jaf kollox. Kien jaħseb li għax għandu l-poter u ikbar minn Alla. Imma raw in-nies dak li fil-Vanġelu l-Bibja sejħilhom il-foqra fl-ispirtu. Imorru fuqu u jgħidulu għalfejn qed toħodha daqshekk bi kbira. Kieku talbek tagħmel xi ħaġa kbira, kont tagħmilha, imma qed jitolbok xi ħaġa daqshekk ħafifa u żgħira, għaliex ma tippruvax? Inħasel u fieq. Ejjew aħna wkoll illejla nitolbu l-mulej jagħtina dan is-sentiment. Li nkunu nies mhux li ninkorlaw, imma nies foqra fl-ispirtu. Nies li nintebħu kemm għandna bżonn il-għajnuna ta' Alla. Nies li nintebħu li l-ħajja hija don ta' Alla. U għalhekk għandna nkunu rikonoxxenti dejjem għal dak li jagħtina għal kelma tiegħu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew ħuti nresqulu it-talbiet tagħna. U nitolbuh aħna wkoll u ngħidulu b'sens ta' umiltà oħloq fina mulej qalb safja, ngħidu flimkien, oħloq fina mulej qalb safja.
Nitolbuk mulej għal-Knisja biex tkompli twaslilna il-kelma tiegħek li hija kelma li timla l-qalb tal-bniedem bit-tama, kelma li tfejja, kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbu, oħloq fina u Alla qalb safja. Nitolbu għal dawk il-bnedmin li qegħdin iħossuhom il-bogħod minn Alla biex jagħmlu kuraġġ u jersqu lejh għax Alla ma jridx il-kundanna tal-midneb imma li jindem u jibda jgħix. Nitolbu fina u Alla qalb safja. Għalina il-koll biex aħna wkoll narfu napprezzaw is-sagrament tal-maħfra tad-dnubiet. Biex aħna wkoll narfu napprezzaw il-momenti fejn ta' kuljum nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza, fejn nitolbu maħfra lill-Alla għan nuqqasijiet li aħna għamilna lejh u lejn ħutna. Nitolbu, oħloq fina u Alla qalb safja. F'dan il-moment partikolari minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, ejjew nitolbu il-ħarsa biex il-ħarsa materna ta' din l-om tipproteġi u tħares lit-tobba tagħna, lin-nersis tagħna, lil dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex ifejqu lil ħutna. Nitolbu, noħloq fina u Alla qalb safja. Fiskiet, eżjes, resqu intom ukoll it-talba tagħkom. U Alla missier il-ħnina ibgħat id-dawl tiegħek fuqna il-koll ħalli aħna wkoll bil-Spiritu Qaddis tiegħek f'qalbna narfu nfaħruk u nraddulek ħajr għal dak kollu li inti tatina. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott it-tirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idej is-sagrifiċċju għad tifħir glorja ta' ismu għal tiġid tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala għaddejja tiegħek inti tibdilha fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inraddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' uliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jinnata biex mirraj xibati, ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bl-istess talba li marjatina is-Salvatur tagħna u lil mistier ngħidulu missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Gesù tiegħi rasek l-Aziza il-gizmek dak ix-xek kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer Jehuti namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek mulej traddafna fruħna u taqqadna bejnietna bi Kristus jedna. Ek nixtieq infakkarkom issa wkoll fit-tmiem il-Qudiesa ngħidu dawn it-tliet avamarijiet lil Madonna ta' Pinu u nixtieq nagħmlilkom dan l-avviż importanti. Kemm din il-Qudiesa kif ukoll anke l-eżerċizzi tistgħu issegwuhom għaliex mhux biss qed jiġu trasmessi b'mod dirett imma jibqgħu hemmhekk irrekordjati. Tistgħu issegwu kollox, partikolarment anke f'dan iż-żmien tar-Randan l-eżerċizzi fuq il-Facebook page tad-Djoċesi ta' Għawdex, gozodiocese.com. Hemmhekk intom tistgħu issegwu, tidħlu fuq Facebook, ikklikjaw jew iktbu gozodiocese u għandkom eżerċizzi spiritwali, il-quddies li qiegħed isej kif ukoll it-talba tant għażiża tar-Rożarju. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru
fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pilu come tana l-maletini għandarek ġenahna għaxin il-qara. Madonna ta' pilu u d-dimek verqana ġenahna nitolbu biex tfittex tisma'